2 ta' Settembru, Santa Ingrid tal-Isvezja, Verġni, mietet fis-sena 1271. Ingrid kienet bint Elof, nobli minn Gotland u membru tal-familja li kienu konsidrati bħala in-nobli tal-Iżvezja. Kella mill-inqas żewġ ħuta, Anders u Johann, u dan tal-aħħar kien kavallier tal-Ordni Teutonika. In-neputija tagħha, Kristina, li mietet fis-sena 1293, kienet l-ewwel mara ta' Birgen Person li sar missier Briġida tal-Iżvezja fit-tieni żwieġ tiegħu, x'aktarx li Ingrid kienet ta' ispirazzjoni għal Briġida. Ingrid iżżewġet nobli magħruf bħala Ser Sigge li x'aktarx miet fis-sena 1271. Meta hija sfat armla, Ingrid u oħta Kristina bdew jagħmlu parti minn ċirku ta' nisa twajba li inġabru madwar id-Dumnikan Petrus ta' Dakja. F'waħda mill-littri tiegħu, Petrus ħalla deskrizzjoni tal-istil ta' ħajja axxetika u ta' rivelazzjonijiet mistiċi ta' waħda mill-ulied spiritwali tiegħu f'dan iċ-ċirku ta' nisa li x'aktarx kienet Ingrid. Fis-sena 1272 dan iċ-ċirku ta' nisa iffurmaw kunvent informali taħt it-tmexxija ta' Ingrid billi adottaw l-użanzi tal-Ordni Dumnikan u l-pratika tar-regola tagħhom. Ingrid għamlet 3 pellegrinaġġi, wieħed lejn San Diego ta' Compostela, ieħor lejn Ġerusalem u ieħor lejn Ruma. Wara l-mewt ta' oħta, Ingrid applikat biex il-kunvent tagħha jingħata rikonoxximent formali. Hija laħqet dan il-għan tagħha fis-sena 1281, sena qabel mewta. Wara mewta fis-sena 1282, in-nies tawa qima kbira u kellhom devozzjoni soda leha. Ġew irrappurtati diversi mirakli abbinati magħha u mal-ħajja ta' qdusija li għexet. Bdew isiru wkoll pellegrinaġġi lejn il-kunvent tagħha, imma sfortunatament qatt ma ġiet rikonoxxuta formalment mill-Papa. Meta l-qariba tagħha Briġida tal-Iżvezja kienet rikonoxxuta formalment mill-Papa fis-sena 1391, inħass il-bżonn li tiġi rikonoxxuta Ingrid ukoll. Fil-Konċilju ta' Kostanz saret l-applikazzjoni għal kanonizzazzjoni tagħha u fis-sena 1499 il-Papa Alessandru VI qabel li ssir it-translazzjoni tar-relikwi tagħha li fil-fatt saret fil-kunvent tagħha fis-sena 1507. Il-fdalijiet ta' Ingrid ġew trasportati fil-monasteru ta' Vadstena wara ir-riforma Żvediża. Fis-sena 1645 rasa ġiet misruqa mill-Knisja ta' Vadstena min seraqa ħaseb li kienet ras Briġida tal-Iżvezja. Imbagħad dan il-ħallil ta' din ir-ras lill-ambaxxatur Franċiż li poġġiha fil-Knisja ta' Courson le Carriers fi Franza. Fis-sena 1959 ingħatat lill-monasteru ta' Briġitnes iddedikat lill-Madonna tar-Rużarju fejn ġiet esebita bħala ras Briġida tal-Iżvezja. Fir-rakkonti ta' bosta ħajjiet tal-Qaddisin hija ħaġa komuni li nisimgħu b'rapporti ta' numru sabiħ ta' mirakli li jkunu seħħew propju wara mewthom. Frott id-batija li jkunu batew b'mod erojku għall-imħabba ta' Alla u tal-proxmu ma jesperjenzawiex huma biss fis-sema, imma wkoll dawk li jitolbu xi grazzi bil-interċessjoni tagħhom. Hekk ġara fil-każ ta' din il-qaddisa tal-lum. In-nies għarfu l-qudusija kbira li din għexet meta bdew jaqalaw ħafna grazzi meta jitolbu bl-interċessjoni tagħha ħdejn qabara. Donnu il-merti kbar il-qaddisin ikunu kisbu tul ħajjithom
anki jekk dawn ma tantx ikunu ġew osservati u irrakkuntati min-nies, jiġu ippremjati forma ta' grazzi maqluwa lil mulej jagħti lil xi jerwieħ billi jittieħdu mit-teżor spiritwali li dawn ikunu ġemmaw fil-karus tagħhom tas-sema. Il-Knisja tikkonsidra il-mirakli relatati mal-qaddis jew qaddisa bħala xhieda u konferma tal-ħajja ta' qdussija li dawn ikunu għexu. Il-qaddisin kollha imxew fuq l-istruzzjoni diretta ta' Ġesu meta qal ġemmaw għalikom teżori fis-sema li minn fuqhom il-Knisja kollha tista' tagħmel gwadan. Fi żmien Ġesu seħħew bosta mirakli li kienu il-kawża tal-konverżjoni ta' ħafna nies. Imma anki Ġesu nnifsu kien ikun pront ifakkar lil dawk li kienu jmorru biex jisimgħu li fil-fatt il-mirakli ma kinux se jgħinuhom biex timbena fihom fidi vera, soda u li tibqa' dejjem. Ħafna drabi il-fidi vera teżisti fin-nuqqas ta' mirakli spettakulari. Infatti, jekk wieħed jara iħares madwaru bl-għajnejn tal-fidi, wieħed jista' jilmah li fir-realtà il-ħolqien kollu huwa fis-sens vera tiegħu evidenza ta' miraklu dirett magħmul minn idejn Alla u taħt l-influenza tiegħu. Il-fidi nistgħu nqisuha wkoll bħala l-esperjenza tagħna ta' Alla li fil-biċċa kbira tagħha ma taqax taħt is-sensi. Infatti, l-isbaħ u nur li nistgħu nagħtu lil Alla huwa meta bla ma naraw jew nesperjenzaw xi ħaġa tanġibbli nibqgħu nemmnu u nittamaw fih. F'Salm 116 vers 10 is-salmista jikteb: Bqajt nemmen imqar meta qed jiena imdejjaq ħafna. U kliem Ġesu lil Tumas meta dan ma emminx lid-dixxipli meta qalulu li Ġesu kien derilhom wara li kien qam mill-mewt huwa dan. 8 ijiem wara id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal qatt f'nofshom qalilhom is-sliem għalikom u mbagħad qal lil Tumas ġib 7 iqarn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. U jġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu emmint għax rajtni, ħen dawk li ma rawx u emmnu. Ġwanni kapitlu 20 versi minn 26 sa 29. U x'ingħidu għal ġrajja taċ-ċenturjun? Ikun hemm ċenturjun li kellu għaddej għażiż ħafna lih li kien marit u wasal fl-aħħar. Iċ-ċenturjun sema b'Ġesu u batulu xi wħud mix-xjuħ tal-Lut biex jitolbuh jiġi fejaqlu l-qaddej. Dawk marru quddiem Ġesu u Ġesu ma kienx ilbot wisq mid-dar meta ċ-ċenturjun bat jgħidlu ma' xi ħbieb: Sinjur toqgħodx tinqala għax jien ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Imma jintortna b'kelma u l-qaddej tiegħi jifiq. Ġesu baqa' mistaġeb bih meta sema dan, dar lejn in-nies li kienu mixja warajh u qalilhom: Ngħidilkom li janqas f'Iżrael ma sitt fidi bħal din. Meta mbagħad dawk li kienu mibawta reġgħu lura d-dar sabu l-qaddej qawwi u sħiħ. Kompli jara id-dettalji ta' din l-istorja minn Luqa kapitlu 7 versi minn 2 sa 10. Meta aħna nkunu għaddejja minn żmien ta' konfużjoni u nkunu qegħdin insibuha diffiċli biex nemmnu li Alla qed jippermetti dak li hu taġita lina kif jgħidilna f'Rumani kapitlu 8 vers 28. Aħna msejħa biex nipprattikaw il-fidi tagħna. Dawk il-momenti ta' dubju u dlam huma fil-fatt opportunitajiet biex nikbru fil-fidi billi neżerċitawha. Bl-istess mod jaħdmu il-muskoli tal-ġisem tagħna li jissudaw meta nkunu qed nimbuttaw xi ħaġa reżistenti. San George Breka jgħid: waqt il-prova kollox. Mela, meta tgħaddi mill-mumenti tal-prova u ssibek tikkombatti ma' tentazzjonijiet kontra l-fidi, għamel dan propju l-att ta' fidi u l-fidi tiegħek bħal dik tal-personaġġi li semmejna tissaħħaħ. Intu kollu mbagħad tasal biex tistqar kliem u anki tgħix azzjonijiet li żgur jogħġbu lil Ġesu u jferħulu qalbu.
Talba. Aziz Ġesu, enni nara il-mirakli żgħar li inti twettaq għalija kuljum. Kattar fija l-fidi, mulej, biex b'qalb ġeneruża nkun ta' għajnuna għal dawk li jitfixklu fil-mixja spiritwali tagħhom u fuq l-eżempju tal-qaddisin tiegħek naraf nibqa' fidil jew fidila lejk fil-mumenti ta' prova u tiġrib. Amen.